Fort Campbell, fortizza storika bejn il-Mellieħa u Selmun, kien il-post fejn studenti tal-arkitettura ħadmu fuq ideat innovattivi dwar kif dan jista' jinbidel f'park nazzjonali. Il-workshop, organizzat mis-Society for Architecture and Civil Engineering Students b'kollaborazzjoni ma' Project Green u l-Ministeru għall-Ambjent, ta' spazju għall-ideat ta' periti u inġiniera prospettivi biex jesperimentaw u jippreżentaw kunċetti u disin ta' kif jimmaġinaw il-ġejjieni ta' din il-fortifikazzjoni bħala spazju miftuħ għall-familji. Bażikament madwar is-sit għamilna installazzjoni differenti li jistgħu jużaw temi rikurrenti fis-sit biex indaħlu dawn l-idejat kif is-sit kien qabel u kif jalla fil-qudiem jistgħu jintużaw l-istess idejat u jsir xi intervenzjoni b'dan il-mod. Fost l-installazzjonijiet li ħolqu l-istudenti użaw materjali li sabu fuq il-post biex juru b'mod viżiv il-potenzjal ta' dan l-ispazju miftuħ u ma kellhom l-opportunità wkoll jispjegaw lill-Prim Ministru Robert Abela u lill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli il-potenzjali li jaraw fil-ħolqien ta' Park Nazzjonali. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li dan huwa eżempju ta' konsultazzjoni differenti li tinvolvi direttament lil ġenerazzjonijiet li se jkunu qed ifasslu l-ġejjieni ta' dan is-sit. Qegħdin naraw konsultazzjoni li hija differenti mis-soltu. U irnexxinna noħolqu attività fejn l-istudenti ħarġu b'idejat innovattivi li nixtieq li jibqgħu hawnhekk fuq il-post u allura l-appell tiegħi lin-nies in ġenerali jekk jogħġobkom ħalluhom daw l-installazzjonijiet fuq il-post għaliex inkunu qegħdin nagħtu spazju lil dawn l-istudenti u l-idejat tagħhom. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Fort Campbell huwa wieħed minn 3 siti ewlenin li jistgħu jinbidlu f'parks nazzjonali. Dan għax fi kliemu il-pajjiż illum jiflaħ li minflok jagħti art bħal din fil-Mellieħa għal proġetti li ħallu aktar qlieħ jagħmel għażla favur investiment fi spazji miftuħa għall familji.